l-ħahu. Dan l-ewwel ħadd tar-randan ġabli ħafna memorji ta' tfulieti. Niftakar meta konna għadna tfal, konna nkunu qegħdin nilagħbu f'xi għalqa, konna immorru naqbdu u naqtgħu xi fjura bħal din, selvaġġa imma sempliċi u sabiħa, u konna immorru quddiem tifla u konna nibdew ngħidula inħobbok u ma nħobbokx fil-waqt li naqtgħu pitala. Allura konna nagħmlu inħobbok ma nħobbokx, inħobbok ma nħobbokx, inħobbok ma nħobbokx, sakemm tiġi l-aħħar waħda. U jekk tkun inħobbok tajjeb, imma jekk ma tkunx inħobbok, allura t-tifla kienet iddendel il-geddum u titlaq minn hemmhekk qalba sewda. Proprju llum il-liturġija titkellem dwar it-tentazzjonijiet li kellu Ġesù. Kemm se ndumu nitlajjaw, kemm se ndumu ma niddeċiedu jekk inħobbux jew le lil-Ġesù, aħna se nħobbuh jew le. Sa nagħmlu dak li tixtieq qalbu jew nkella le. U allura l-Vanġelu llum lili jgħidli jew Patri jew m'intix. Jew Patri għal Ġesù jew inkella moħħok qalbek ikunu barra l-kunvent. Jekk inti raġel miż-żewġ jew mara miż-żewġa, jew tħobba lil martek, jew lil żewġek, jew ma tħobbix. Ma tistax tilab bl-imħabba, ma tistax. Ikollok il-mara u jkollok f'qalbek u f'moħħok nisa oħra. Jew inkella jkollok żewġek u jkollok irġiel oħrajn f'moħħok u f'qalbek. L-imħabba titlob minna deċiżjoni. Xi drabi ma naslux għal din id-deċiżjoni. Kemm il-darba immorru nqerru nagħmlu tajjeb u fi żmien ir-randan huwa żmien opportun biex aħna immorru nagħmlu qrara ta' vera. Imma kemm il-darba ngħidu l-attal indiema l-ammur fejn dari nitneb u naħrab ukoll minn dak kollu li dari waqani fid-dnub. U kemm indumu nilagħbu mat-tentazzjoni u mad-dnub. Illum Ġesù fil-Vanġelu jgħallimna. Ġesù kien is-sot fil-ħsieb tiegħu li ma jħalli lil ħadd u lil xejn jiġi bejnu bejn missieru, bejn dak li xtaq missieru, għax missieru xtaq li ġew fid-dinja jgħidilna Ġesù kemm iħobbna dan missieru u mbagħad jieħu l-passjoni l-mewt u jqum. Imma x-xitan beda jittantaħ lil Ġesù biex ma jagħmilx dak li qed jitlob missieru. U allura beda jġiblu elf skuża ix-xitan biex dan ma jagħmlux, imma Ġesù ilala rebaħ it-tentazzjoni tajdu li mhux għax kien alla, imma kien bniedem ukoll. Imma dak li ġalu jirbaħ it-tentazzjoni kien l-imħabba kbira, l-imħabba kbira li kellu u għatandu għal missier. U jiena intom ukoll nirbħu it-tentazzjonijiet tagħna f'ħajjitna meta aħna jkollna din l-imħabba kbira lejn Ġesù, din l-imħabba aħna inġibuha u nkabruha meta inkunu nies ta' talb, meta inżidu ftit, speċjalment f'dan iż-żmien, inżidu ftit fid-doża tat-talb, meta aħna inkunu kapaċi li nsumu, nsumu minn ħwejjeġ li lilna jistgħu jibeduna minn Alla u minn dawk ta' madwarna, kif ukoll nagħmlu atti ta' karità, mhux tant flus biss, imma nxamru dejna u noffru s-servizz tagħna lil dawk mod speċjali li huma vulnerabbli. U hekk biss aħna nkunu nistgħu flimkien ma' Ġesù, nkunu nistgħu ngħixu randan ta' vera. Ir-randan huwa għall-ħajja, mhux biss għaċ-ċikkulata. L-aħwa fejn hemm Ġesù, allura insibu s-saħħa biex nifilħu nelbu kull tentazzjoni u kull xewqa ħażina. Nagħtu widen għal dak li għajdulna l-isfijiet fl-ittra pastorali li ħarġu għal dan il-ħadd. U fejn hemm Ġesù hemm il-ħajja li telep il-mewt, il-grazzja li teħles mid-dnub, it-tama li terfa min-niket, il-maħfra li tinfaxxa l-miksur, il-ferħ li jkeċċi dwejja, is-sliem li jtemm kull ġlied. Flimkien ma' Ġesù, aħna iva nirbħu kull tentazzjoni. Tislijiet mill-Kunventana tal-Kabuċċini tal-Kalkara, paċi u ġid fil-waqt li nawguralkom Randan qaddis.
سخيت